Zaħlitilna mistoqsija fejn staqsewna jekk l-ICF jistax jintuża f'affarijiet oħra apparti l-BRICS. Iva tista, b'dawn il-blokok tista' tibni sa 16-il solar b'dawk li jgħidulhom blokok load bearing, jiġifieri li jifilħu għat-toqol. U jekk qed taħseb imma jien diġà bnejt bil-ġebla normali, nista' nestendi s-sulari għax ħariġli l-permess bl-ICF, iva tista' wkoll. Issib anke pannelli tal-insulazzjoni mammulin minn l-istess materjal bħall-blokok tal-ICF, materjal li huwa kif ngħidu aħna eko għax huwa riċiklabbli, u għalhekk jekk diġà bnejt id-dar tiegħek u tixtieq tuża pannelli tal-insulazzjoni li huma riċiklabbli u tajbin għall-ambjent, tista' wkoll. Jeżistu wkoll materjali biex tagħmel l-artijiet tad-dar, is-soqfa, il-ħitan ta' ġewwa u anke l-faċċati tad-dar. U jeżisti likwidu li jgħidulu monolith semi dry form li bih tista' tiksi l-artijiet u s-soqfa u tagħmel il-kontrabejt biex minn flok tuża t-torba tuża lilu biex tolli l-artijiet. U dawn huma kollha magħmulin minn materjali li huma riċiklabbli.